Reġgħet qed terfa' rashha l-problema tal-vandaliżmu fis-swieqi. Matul l-aħħar ġimgħat ġie osservat ammont ta' graffiti fuq ħitan, djar kif ukoll xtieli madwar il-lokalità. Il-minority leader tal-lokal Alex Ketkuti qal kif ġie vandalizzat proġett ta' tħaddir li sar riċentement. Qed isprejjaw mal-ħitan u anke mal-planters li għamilna bħalissa bis-saħħa ta' Ministeru tal-Ambjent u l-Ministru Herrera li tagħna 30,000 biex nagħmlu planters fil-lokalità. Ġew ivvandalizzati wkoll xi karozzi li fost oħrajn kellhom il-mirjam kisra. Tal-inqas żewġ rapporti saru lill-Pulizija li min-naħa tagħha għaddejja bl-istħarriġ. F'każ minnhom ġew elevati l-filmati ta' kameras fiż-żona installati mill-Kunsill Lokali, però il-filmati kienu inkonklusivi. Jidher li kien hemm żewġ rapporti biss għalkemm kien hemm informazzjoni kien hemm iktar ħsara, sfortunatament kultant mhux kulħadd jirrapporta. Dik hija l-ħasra li meta ma tarrapportax kun qed tagħmel nuqqas lill-lokalità. Is-Sur Ketkuti spjega li hemm allegazzjonijiet ta' min jista' jkun wara dan il-vandaliżmu. Qed jintqal li dawn l-isprays qed isiru mal-ħitan u mal-planters hemm bħalhom San Pawl Baħar u li huma konnessi ma' xi tim tal-futbol Serbjan. Is-Sur Ketkuti spjega kif minkejja l-għodot li hemm disponibbli sabiex tiġi miġġielda din il-problema dejjem hemm bżonn ta' iżjed riżorsi. Nixtieq li jkun hawn iktar għajnuna bħala sikurtà min-naħa ta' iktar kameras u forsi ikollna iktar sorveljanza mill-pulizija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.